Persuna waħda minn kull 2000 tbati minn marda rari li jaf tkun ta' teddida għal ħajja tal-pazjent. Bil-mart rari qed jaffettwa aktar minn 25,000 persuna f'pajjiżna. Fosthom Jacqueline Bianco li ta' 40 sena instab li kienet qed tbati mill-marda rari imsejħa Myasthenia. Dan war li bdiet issib diffikultà tiekor u bdiet tara doppju. Mhijiex ħaġa faċli għaliex tibla meta tkun qiegħda għaddejja minnha tkun fil-parti iktar gravi tagħha. Lanqas l-affarijiet normali li wieħed jagħmel ta' kuljum, pereżempju, tilbes waħdek fil-każ tiegħi, fil-marda tiegħi. Meta bdejt bil-marda kelli tfal żgħar, ma kontx nista' pereżempju nippreparhom għall-iskola. Ix-xogħol tad-dar ma stajt nagħmel xejn lanqas insajjar għaliex kont nitlef is-saħħa ġismi kollu. Allura tiddependi ħafna minn ħaddieħor. Jiena persuna li ma tantx inħobb nikmanda, allura apparti li dbati li ma tistax tagħmel dawk l-affarijiet, dbati wkoll għax tħossok li qisek m'inti tajba għal xejn. Jacqueline sabet spalla mill-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari f'pajjiżna, alleanza li tlaqqa flimkien il-persuni li għandhom mart rari u li toffrilhom appoġġ emozzjonali. L-Alleanza ħadmet id-fit mal-gvern biex jitwaqqaf reġistru għal mart rari bilan li jkun bażi għal riċerka u appoġġ għal daw kollha mill-quta. Fil-fatt, Jacqueline bħal maġġoranza tal-membri tal-Alleanza tat il-kunsens tagħha biex tkun parti mir-riċerka li qed tagħmel l-Università ta' Malta dwar dan it-tip ta' mart. Jekk għall-inqas ma ssibx forsi jsibu soluzzjoni għal mart issa, forsi għal ta' warajna għaliex le. Nkunu ta' għajnuna għal ħaddieħor. Il-President tal-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari, is-Sinjura Michelle Muscat, sostniet l-importanza tal-ħidma li qed issir mill-Alleanza biex dawk li jbatu minn mart rari isibu is-sapport f'xulxin. Qalet li l-Alleanza għaddejja b'ħidma fost oħrajn mat-tobba biex iżdied aktar l-arfien dwar l-għajnuna offruta. Is-Segretarja tal-Alleanza Josette Azzopardi appellat lil dawk li jbatu b'mart rari biex jissieħbu fl-Alleanza. L-Unjoni Ewropea, il-European Organization for Rare Disease, tistima li għaw 6% tal-popolazzjoni li huma affettwati b'rare diseases. Meta tuħu dik into consideration il-popolazzjoni ta' Malta, għaw about 25,000 sfortunatament li huma affettwati b'rare disease. Tista' tkun ġenetika, tista' tkun an autoimmune disorder, dak il-mard aħna niċċekkjaw li l-marda hija marda rari minn websites li huma speċjalizzati. Jekk inti għandek marda rari, tkun tista' tidħol member magħna.